Id-deputat mexxej Laburista Tony Abela qal li n-nies jafu fejn qegħdin mal-Partit Laburista, mhux l-istess mal-Partit Nazzjonalista, fejn ta' bħal-eżempju l-qasam tal-enerġija, fejn il-Partit Laburista qed joffri roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Tony Abela qal li l-Partit Laburista għandu proposti biex il-politiku jerfa' r-responsabilità. B'Lorenz Gonzi lanqas biss iwieġeb għaż-żieda ta' €500 fil-ġimgħa li talilu nnifsu minn wara dar kulħadd. Fakkar li l-Awditur Ġenerali kien iddeskriva dan l-aġir bħal eżempju ċar ta' kif m'għandekx tmexxi pajjiż. Tony Abela qal li l-Partit Nazzjonalista qed jiftaħar b'finanzi fis-sod meta d-dejn ta' pajjiżna tela għal €5 biljun. F'kull familja fis-sena tħallas €1,700 fuq imaxijiet għal dan id-dejn. Id-deputat mexxej Laburista qal li pajjiżna għandu bżonn jiftaħ paġna ġdida. Aħna rridu nagħtu, verament rridu nagħtu paġna ġdida il pajjiż. Ejjejna nisimgħu bistejjer ta' nies jixxaħmu, ta' nies illi waqt li ħadd ieħor qiegħed ibati dejjem jeħlisha ħafifa. Tony Abela żied li l-Partit Laburista b'differenza mill-Partit Nazzjonalista mhux sejwiet affarijiet li jaf li ma jistgħux jitwettqu. Aħna nemmnu li l-politika hija mibnija fuq il-verità. Aħna laħawedu il-proġett tal-White Rocks kombinazzjoni hawn l-idea li ma sarx. Laħawedu il-proġett tal-Sport Center tal-Marsa li ma sarx. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil iddikjara li kieku rid ikun fil-politika biex jikdeb kien jibqa' membru tal-Parlament Ewropew. U jiena għandi l-ħsieb illi nidħol għall-politika biex noqgħod niġi hawnhekk u nikdeb kieku noqgħod fil-Parlament Ewropew. Busuttil ġustifika wkoll il-fatt li l-Gvern baqa' ma wettaqx proġetti kbar li kienu mwiegħda mill-Prim Ministru nnifsu, fosthom il-proġett tal-White Rocks li kellu jsir b'investiment ta' €200 miljun u kellu joħloq 800 impjieg ġdid. Skont Simon Busuttil, il-proġett tal-White Rocks ma sarx għaliex il-Gvern ma rridx jaġġel. Dan meta gvernijiet nazzjonalisti ilhom 18-il sena jwedu proġett wieħed wara l-ieħor għal White Rocks. U l-White Rocks ma sarx, Tony, għax l-affarijiet mhux nikkuntentaw bl-aġla nagħmluhom bis-serjetà. Il-kandidat tal-Partit Laburista Carmel Healy qal li ħafna nies ġew diżappuntati mill-Partit Nazzjonalista. Għall-kuntrarju l-Partit Laburista qed joffri tmexxija b'viżjoni fit-tul.